Minnari t-nejn, 4.000 familja se jirċivu kaxxa Dan pala parti mill programm Ewropew ta' t tal-ikel maruf pala fid li għandu lan li jati nifs l-familji vulnerabli li jisibu għadifiċ li jishtru l-affarijiet neċessari. Zorna ċentru li fil birgu wieħed mizbatax il-ċentru minn fejn il-familji jistaw jġbru l-ikel. Id-direttur Stephen Vella spiega kif meta familja tersa lejn il lip biex t din il-kaxxa neċessitajiet t ta għajnuni biex toħroġ mis sitwazzjoni Il-li tkun edha fija. Malli jieġu jieġbru l kaxxa namlu l-kuntat maħħom. U kunu biss il-ħaddimatana prezenti waqt li għetisir jinġabar dawn il-kaxeċ. U għemmek nitolbu il-konsens taħħom biex ħahna morru fi d-djar taħħom u namlu l-on profile ġifirin naraw il-familja kif eħda u kif nistaw nejnum iktar biex jihorġu mir-realtà taħħom. Fil-fat, minn kemilu għaddejden il-program mal 160 persona illi sabet xoll, rizultat li juri bidla fl-attitudni. Et jirrealizzaw li għaw ħafna skemi, għaw ħafna servizzi li juma jistajib benefikaw minnom fostom il-tapering of benefits, fostom uh, l-inward benefit, fostom il-childcare facilities li l-pajis għandu, u għahna għet nipromovu dawn is servizzi ma dawn il-familji biex jkun jirradikaw il-faqar. Vella fisser kif din il-kampanja mbidlet minn iktar minn aspet wieħed fil-fat la għazla tal-kel ija differenti u kol minn kif kienet taħt amministrazzjoni preċedenti. Qabel li kell kien jieġi mbaut minn l-Unjoni Ewropea u għassamna dak li kien l-Unjoni Ewropea. Din id-darba ftaħna tender nazjonali, ibbidjaw kumpanija lokali, tiċċi prodotti lokali. Flimkien ma' Departimenta Saxħa rajna xtib ta' jeken istaw natu, u għet jitqassa verament verament bninu Il-ħidma li għet jissir per mezz tadan il-programm kienet rekonosġuta mill unjoni Ewropea, illi il kif dawn il-familli ma jmorrux id-darbis b'kaċġa l fijdom iżda dabsenz ta' tama il-l-situazzjoni ta'ħħom tista' timbidel.